Il-maratona ġbir ta' fondi tal-Partit Laburista ta' nhar il-Ħadd li ġej il-mument opportun biex il-partitarji Laburisti jagħtu xi ħaġa tal-flus u jkunu ta' sostenna l-Partit Laburista sabiex dan ikompli jissaħħaħ. Dan kien il-messaġġ ewlieni li waslu żewġ deputati mexxejja Laburisti Ian Borg u Alex Aġu Saliba li rispettivament innutaw kif Gvern Laburista kiseb ħafna għal familji Maltin u Għawċin u issa bħalma jsir ta' kull sena qed idur lejn il-poplu u jitlob l-għajnuna tiegħu sabiex il-partit ikompli jissaħħaħ. Dr. Borg sostna kif il-Partit Laburista dejjem qassam il-ġid ma' kulħadd u ma ħalla lil ħadd barra. Huwa importanti li nkomplu insostnu nsaħħu l-Partit Laburista. Il-Partit Laburista li matul l-aħħar 13 sena tant ta' lill-poplu Malti u Għawċi, jekkux il-pensjonanti, iż-żgħażagħ u l-istudenti, il-familji, il-negozji Maltin u Għawċin. Issa huwa l-waqt li nkomplu nagħtu l-appoġġ permezz anke tad-donazzjoni tagħkom. Min-naħa tiegħu Aġu Saliba qal li din il-maratona se ssaħħaħ il-ħidma tal-partit. Il-Partit Laburista huwa importanti li jibqa' partit b'saħħtu sabiex fl-aħħar mill-aħħar jibqa' jkollna gvern b'saħħtu, gvern illi jwettaq. U allura għalhekk illum qegħdin niġu qudiemkom sabiex nirrikorru għall-għajnuna tagħkom. Nirrikorru għall-għajnuna tagħkom sabiex il-magna tal-Partit Laburista tibqa' waħda b'saħħitha. Matul din il-maratona ġbir ta' fondi se jkun hemm il-muniti kommemorattivi li fakru 3 diċenji ta' Ċentru Nazzjonali Laburista dan fil-waqt li se jkun hemm Open Day kif ukoll Villaġġ tal-Miliet.